DRP-t hija play immirata għat-tfal. Mija fil-studio għanna il-Daniel Gallia, Katja Zoppardi u Daniel Formosa. Nsejmilkom. Hello. Nil-għawk maħna. Kollu, s-sir konet nitkellmu fuq il-kesħa. Tħossu Bart nto? Għawda, xej Bart. Għawda, għawda. Għawda, kisi. Jina mbati bil-kesħa u koll. Jannar kena ftit Bart u s-sorja. Manna, ifimni, ħdejn il-pajizi tal-Europa pratikament. Mux jek, aħna li għanna l-ġeb, la naqra zom li l-ma għon għara problema. Għamil nizġa għaddew jomu, ġifiri, tal-weekend, nafnis li marja bżewu. Ux vera. ċfir aħna għanna pajiz speċjali u tajjeb, mun għodu xingerku fuq kull ħagġa ta' xej. Mela, Dear Pete, xini eżattament? Dear Pete, bazzgħamen dinja play għatfall iż-żar. Aħna bħala Studio 18 għanna grupp jismu il-Creative Lab u li namlu, aħna namlu ħafna riċerka fuq topics differenti. U fuq Dear Pete, aħna fokajna fuq il-ħon tagħna stess. Kellna għamilna 3 months, namlu Dream Journals tagħna stess. U mill-ħon tagħna stess ġibna daw is-sequences li eventualment ħarġet Dear Pete u ġid l-idea ħelwa ġifieri għatfall iż-żar. U hija aimed during carnival, ġifieri jridu t-tfal jiġu bil-kostum ta' karnival ukoll. Biex jarawha waqt li qed jaraw. Biex waqt li jaraw biex jitlu iktar fl-avveniment. Iħossuhom iktar fl-istorja. Ġifieri fil-fatt se jsir fil-weekend tal-karnival. Ġifieri t-tfal ħajkunu l-karnival mal-ġenituri, issa tgħidulna ftit kif jistgħu jattendu. Dear Pete hija play oriġinali jew ktibtu għan fis-sen. Hija oriġinali tagħkom jew hija maqluba? Kollox kollox. Meħuda minn xi ktieb pereżempju. Le, kollox oriġinali, ġifieri kif beda jgħid Daniel aħna bdejna nitkellmu bdejna ma' bidea żgħira, insomma aħna impaċċtu bejnietna, insomma spiċċajna ħriġna bdiet ta' dreams bil-ħolm tagħna. U mbagħad inqsamna fi gruppi u għażilna daw il-ħolm insomma li iktar li ħassejna li huma interessanti u li nistgħu nagħmlu xi ħaġa bihom. Mbagħad bdejna naraw kif ħanaqduhom għax mhux għal xejn ikollok daw tliet affarijiet waħedhom għax aħna għażilna tliet dreams differenti. U ħriġna b'din l-istorja insomma fuq dat-tifel li huwa jgħix waħdu għax aħna neħduha naqra ta' fiction insomma. Jiex waħdu għax għandu għommu li għeda fej l-istilen u għandu missieru huwa rockstar, allura mhux qiegħed miegħu. Allura insomma bdejna din l-istorja u ħanmorru aħna fuq vjaġġ ma' Pete. Għandna l-mużika wkoll oriġinali ktibni aħna biex nippruvaw nibnu aktar l-atmosfera biex anke tfal jistgħu jirrelataw aktar ma' dak li qed jiġru madwarhom insomma. Dik jiġifieri kollox sal-inqas ħaġa ġejja minn għandna. Hija bil-lingwa Ingliża? Hija bl-Ingliż. Bl-Ingliż. Anke l-post fil-fatt qiegħed magħmur minn villaġġ Ingliż ukoll eżatt. U t-tip ta' nies li ssib dejjem hekk. Hawn dak it-tip insomma. St. James Cavalier fejn se ssir huwa teatru In the round. In the round, yes, very close il-show. U kuna miktar ġabra najdilaj. Eżatt. Kuna miktar kuntat mal-atturi. Muxek, u għanna bieċitta audience interaction biex it-tfal, għanna nżommu għom, għax di għam immirat għal-fall 6 to 10 years, insomma. Pero, naħseb li jaqblu miħaj li huwa show għal-familja kolla, ġi għanka għal-gbar. Se jħossu għom jisiru parti mill-atmosfera li ħanikrejaw. U nisperaw għall-inqas. Mela, se tużaw fl-iskript għandkom Ingliż li t-tfal jistgħu jifmu sewwa. Tal-livell tal-iskola ta' 6 to 10. Perché fil-fatt aħna partneksa sejna kellna wkoll xi teachers li għenuna bl-iskript u kollha partnek anke u educational psychologist. Eżatt, education psychologist li jena wkoll biex bl-iskript kif ħan għax peress li t-tfal ta' sex għadhom żgħar kif soġġetti tara kif ħadd it-tekel jaħqa bil-ma. Eżatt il-messaġġ. Eżatt u l-messaġġ tal-istorja. Tfal ħajħdu sem ukoll fiha. Iva ħajħdu sem it-tfal mela fiha. Mela, tiġ ngħidu ftit il-ġenituri meta se titella? Ħad tella 24, 25 u 26 February u għandkom hemm 24th ukoll fil-għodu għall-iskejjel ukoll u ma tistgħu jiġu fil-għaxija jekk iridu. Ħinijiet kemm il-darba ħad tagħmluha? Tliet darbiet għall-pubbliku, għandna darbtej għall-iskejjel, eżatt. Fis-sitta u nofs il-ġimgħa s-sibt u fil-ħamsa l-ħadd. Fil-ħamsa l-ħadd. Okej. Biex imbagħad jkunu jibqgħu sejn il-parad ta' karnival. Il-ħadd ukoll. Ġifieri t-tfajl se jiġu bil-kostum għat li jkunu l-belt. Eżatt, jiġu l-play u mbagħad jaraw l-parad ġifieri flash. Issija biss il-play. Il-ġenituri jistgħu jidħlu ma' tfal. Iva, fil-fatt anke bħala booking biex jibbukjaw għandna l-family, ġifieri għandna l-family pack ukoll, ġifieri biex l-adulti u t-tfal jiġu kollha f'żaqqa. Jekk jridu jilbsu wkoll.
Sa jirbsu kol adulti u kol, rekolat ħana t-nislidnu. Imma jittajab jamlu kol jirbsu naqra. Jek ma jirbsuċ, ħafna jiddu dak musan ħalli t-tifla wahida. Ġenituri jistaw jitħlu. Ivi, ivi, ma. Tfal bej 6 u 10. Eżatti, eżatti. U xek. U kif jibbukjaw? Jibbukjaw online, il-website Spazio Kreativ, ta' Spazio Kreativ stess, kemm jikbu Spazio Kreativ u jisibuħ mill-ewwel. U jistgħu ifittxu jekk iridu l-Facebook fuq Facebook hemm l-event u hemm id-dettalji kollha hemmhekk ukoll. Kif nidħlu Facebook? Mela Facebook x'inhi DRP. DRP, l-event DRP. Edha DRP u titlaqlkom suppost mill-ewwel. Jew hemm il-Facebook page tagħna ta' Studio 18. Okej. Mela inħeġġu l-ġenituri jieħdu interess waqt li ħajgawdu l-karnival. F'din il-play it-tfal jistgħu jitalmu wkoll. Fatt li ħadd tkun bil-lingwa Ingliża u jistgħu jikkomunikaw, it-tfal ħajtalmu. ħajjeħdu xi ħaġa magħhom ta' talim żgur. Fl-aħħar nett nibdew minn Daniel għaliex m'għandhomx itelfu ilhom l-itfal di. Nett mimlija maġija. Għat-tfal speċjalment naħseb ju jidu gos ħafna jarawa. Hemm kuluri u kol sbieħ. U anke l-istorja ħelwa ħafna. Kulħadd jogħġbu. Iżommu. Mhux ġest it-tfal biss. Iżommu. Eżatt, iżommu hemm. Tajjeb, Katja? Jien qed nħossib iktar innaħa l-aspett mużikali ta' dax-show. U infatti l-aħħar xi 2 days ago naħseb meta rajt kollox jingħaqad u meta rajthom hekk flimkien qatt għandna xi ħaġa li kważi għandna nkunu gburin biha għax il-messaġġ jiena lija ħassejtu aħna nixtiequ ngħaddu messaġġ u rnexxinna ngħadduh jew anqas nispera li jista' jirnexxinna ngħadduh. Imma meta rajt kollox flimt jingħaqad ma' xulxin. Allura dakun, aħna għandna messaġġ li nixtiequ ngħaddu tfal u allura nħeġġeġ vera l-ġenituri jiġu biex. Jiena niġi minn qasam tal-construction tas-set, jiġifieri jew ix-xenarju huwa sabiħ ħafna. Aħna mikrejjin iħu bnejja ħafna jiġifieri bħala design u xi ħaġa li żgur li qatt minnhom ħataraw jiġifieri għax huwa vera għandu ħafna kulur sabiħ u vera adattata l-age group jiġifieri ta' tfal li. Il-Malti jgħid darbtejn insiru tfal u naħseb di tottalikom. Mela. Għax tidu siru tfal dak li jien. Eżatt, eżatt. Tajjeb, għadkom tfal, ta' ma tfal, ġifieri tfal. Mela, ma għadniex tfal tfalu, mux ta' għamil. Differenza. Waqt il-play u għanħossuna li rġajna rġajna. Tuża moħħ kif jaħsbu tfal naħseb. Dik waħda mit-challenges kważi, għax inti għandna l-main character li huwa kemm għandu żmien 17. Eżatt, eżatt. Għandu għamilna ta' tifel ta' ten, ġifieri diffiċli ħafna. Jisu jerġa' jidħol fiż-żarbun ta' tifel żgħir. Ankom trid tikteb l-iskript u hekk tagħmel għaddatata li tot tal-jum. U anke fil-ħajja ta' kuljum huwa ħafna sabiħ li ħafna drabi naħsbu bħat-tfal. Għax għandna wis stress bħala kbar u kultant irridu naħsbu ħafna bħat-tfal. Grazzi ħafna, nawguralkom li tmorru tajjeb. Mela bukjaw 24, 25, 26 ta' dan ix-xar fil-ġenet tal-Karnival ħudu tfal St. James Cavalier. Naraw iktar dettalji.